control ta' moħħ, kull kontroll ta' kull kontroll ta' ġisimna, kull kontroll tal-immaġinazzjonijiet il-fantasiji tagħna, kull kontroll ta' deċiżjonijiet li ejja Spiritu Ħażin, kull kontroll ta' xewqat tagħna, kull kontroll ta' biża' li hemm ġofina, ta' twejja li aħna kull kontroll ta' self-rejection meta aħna ma nħobbux lilna nfusna. Kull kontroll Spiritu Ħażin tar-rabja li ħafna drabi tan-nuqqas tal-maqta. Ejja Spiritu Ħażin kull kontroll ta' ħajjitna. Kull kontroll ta' kull żona ta' kull rokna mdallma li hemm fil-ħajja tagħna. Ħalli kull rokna mdallma terġa' ssib id-dawra. Llum npoġġu lilna nfusna f'idejk Mulej u nitolbuk sabiex terġa' tieħu il-pussess tal-ħajja tagħna. Ejja Mulej Ġesu, jiena fismek bil-qawwa tad-demm għall-imħabba tal-missier bil-qawwa tal-Ispiritu Sant l-interċezzjoni ta' Marija San Michiel San Giuseppe Ba'da sħiħa Maltija jiena nixħa għal-Satan u għal-istir mirtina tiegħu. Jiena nixħa għal-kull spiritu ħażin fija jew kontra tiegħi. Jiena nixħa għal-kull razza għal-satanizmu okkult u spiritizmu. Jiena nixħa għal-kull razza masħaħ jew fortune teller. Jiena nixħa għal-kull razza negativa mal-antenati tiegħi narbu dar-razza. Jiena nixħa għal-kull magħmur għajn ħażina saħħa seħħ negattività fija jew kontra tiegħi jew kontra l-familja jew kontra politiċi jew kontra l-switch tiegħi jew kontra l-futur tiegħi jew kontra s-saħħa fiżika tiegħi jew kontra l-serenità psikoloġika tiegħi jew kontra l-mixja tiegħi tal-fidi jew kontra x-xogħol jew kontra dari u proprjetà tiegħi. Sejjaħlilek Mulej biex tkun inti u inti biss l-uniku Sin, l-uniku Alla, l'unico Ħellier, l'unico Salvatore tal-ħajja tiegħi. Amen.